15 il-wirt storiku li jinsabu f'diversi lokalitajiet u li jvarjaw minn statwini ċerċ monumenti, kappelli u strutturi storiċi se jkunu qed jibbenefikaw mir-restawr permezz ta' skema maħruġa għas-7 sena konsekuttiva mid-Direttorat tar-Restawr fih dan il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, b'konsultazzjoni mad-Direttorat tal-Implementazzjoni tal-Istrateġija u l-Politika fih dan id-Diviżjoni tal-Gvern Lokali. Il-proġetti li se jkunu qed igawdu minn din l-iskema flimkien mal-lokalitajiet tagħhom huma il-Kappella tal-Madonna tal-Vitorja f'Birkirkara, is-Salib tal-Ġebel f'Ħalbalzan, il-Knisja Parrokjali tal-Manikata fil-Mellieħa, il-Ħajt Militari fil-Madlina fil-Limiti tas-Swieqi, Għajn tal-Ilma fir-Rabat Malta, il-faċċata tal-Ġnien tal-Kmand fil-Qrendi, żewġ nixeċ fl-Imqabba, il-faċċata taċ-Ċimiterju tal-Erwieħ f'Ħaltarxin, it-Suntier tal-Knisja Kolleġjata San Ġorġ f'Ħalqormi, il-faċċata ta' Palazzo Balkas fil-Ħamrun u l-Kappella ta' Santa Marija tal-Ħlas fiż-Żejtun. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici spjega kif għexieren tal-lokalitajiet diġà gawdew minn din l-iskema fl-aħħar snin. Fl-impenċar tal-Gvern li jippreserva l-patrimonju li għandu pajjiżna mferxin fl-bliet u l-irħula tagħna. Illum nidejna r-riżultat fejn ħabbarna li 11 il-post f'diversi postijiet ta' wirt storiku fil-lokalitajiet u bliet tagħna se jgawdu mill-iskema tar-restawr biex bekk il-Direttorat tar-Restawr jagħmel ir-restawr huwa spejjeż tiegħu ta' dawn il-11 il-post storiku. Sa dan it-tant is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafa Ċivelli qalet li ħadd aħjar mill-Kunsill infushom ma jafu kif ikomplu jsebħu l-lokalitajiet li jirrappreżentaw. Din hija 8 sena konsekuttiva li ħarġet din l-iskema ta' restawr għaliex hija skema uffiċċjija mill-Kunsilli Lokali f'Malta. Kif se jibbenefikaw billi tresqu proposti mill-Kunsilli Lokali stess għax huma jafu l-aħjar il-bżonnijiet tal-lokalità tagħhom u allura issa se jkunu 11 il-Kunsill Lokali ieħor li se jkunu qegħdin jibbenefikaw minn xogħol ta' restawr fil-lokalitajiet.